Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-quddisa. Illum xtaqt li nitolbu b'mod speċjali għal dawk il-persuni kollha li jridu jagħmlu deċiżjonijiet importanti fil-ħajja tagħhom. Ejjew għalhekk nitolbu għal dawn il-persuni li talbuna anki biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex jagħmlu deċiżjonijiet tajbin. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddiesin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, sal-lum stess, kull meta wlied Iżrael jaqraw il-liġi ta' Mosè, hemm velu fuq qalbhom. Dan il-velu jitneħħa meta jerġgħu lura lejn il-mulej. Għax il-mulej huwa l-Ispirtu, u fejn hemm l-Ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Aħna lkoll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal fmera l-glorja tal-mulej, qegħdin ninbidlu fl-istess ġbija minn glorja għal glorja, skont ma jagħtina l-mulej li hu Spirtu. La darba għal ħniena ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru ma naqtawx qalbna. Jekk imbagħad l-Evanġelju tagħna jibqa' mistura għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja dalmilhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jid-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li hu ġbija ta' Alla. Għax aħna il-Ġesu l-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna. Aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal ħajjiddi d-dawl mid-dlam. Dak hu li jidda fi qlubna biex jagħtina d-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi wiċċ Kristu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna, flimkien jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-Missieq, il-mulej, is-Sliem ixandar, qrib hi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna, flimkien jammar is-sebħ ta' Alla fartna. It-tieba u l-fedeltà tiegħu jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu.
Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien jammar is-seb ta' Alla fartna. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien jammar is-seb ta' Alla fartna. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Ma li jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħaq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedrju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk. U mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn l-assis, u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Waqt li kont qiegħed nipprepara għal dan il-ħsieb illum fuq il-kelma ta' Alla, ġieni f'moħħi u għalhekk qed nofru l-quddiesa għal dawk illi għandhom bżonn jieħdu xi deċiżjonijiet żgħar jew kbar fil-ħajja tagħhom, ġieni f'moħħi dawk in-nies li jagħmlu it-to-do list, il-lista ta' affarijiet li rrid nagħmel. U mbagħad fil-għaxija tieħu pjaċir tgħid tara l-estate 3, l-estate 4 minnhom tieħu pjaċir taqtaħħom mill-lista u tgħid wasalt naqra oħra. Imma dawn il-listi wkoll tnaqqasu żejt, ġifieri donnu ma jispiċċaw qatt. Jiġifieri u dan il-ħsieb għenni biex nagħmel il-mistoqsija jekk għandniex nagħmlu it-to-do list dak li għandna nagħmlu bħala nsara. Jekk għax ħsibna dwarha din. Mhux l-affarijiet biss li rrid nagħmel u nagħmilhom sew mitlubin minni fil-ħajja ta' kuljum, imma li nieħu ħsieb ir-ruħ tiegħi wkoll it-to-do list fil-mixja tiegħi spiritwali bħala nisrani. U minn fejn ġieni dan il-ħsiebek li qed naqsam magħkom illum? Mill-fatt li l-ewwel qari illum jgħidilna illi il-mulej huwa l-ispirtu, fejn hemm l-ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Jiġifieri jista' jkollna bżonn nagħmlu lista ta' affarijiet li rridu ninħelsu minnhom żejda. Xi kultant niltaqa' anki ma' nies jgħiduli minix inlaħħaq. Jien ngħidilhom ara x'hemm żejjed, ara x'hemm inqas importanti, ara x'jista' jistenna ftit u naqqas minn dik il-lista li trid tagħmel. Biex inti tkun qed tgħix iktar fil-paċi, iktar f'dan l-ispirtu tal-mulej, f'dan il-ħelsien minn dik il-lista ta' bil-fors li tiġri warajk. U allura tista' tnaqqasha u tista' tagħmel aħjar bil-prijoritajiet. U li naħseb li anki bħala nsara irdu naħdmu fuqna nfusna,
fuq x'hemm bżonn ninħeles minnu minn ta' din id-dinja biex jien iktar nimxi skont l-ispirtu tal-mulej. Imbagħad l-ewwel qari wkoll ikompli illi jgħid illi aħna b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal f'mera l-glorja tal-mulej għal min qed jipprova jgħix ta' nisrani sew, qegħdin ninbidlu fl-istess xbija minn glorja għal glorja. Ġifieri ninbidlu, inħallu dan l-ispirtu ta' Alla jibdilna. Ħadd li għadda iċċelebrajna Eid il-50. L-Ispirtu Santu li għandna bżonn ninduru leħ ħajtina l-lista u wkoll, mhux il-lista tiegħi biss. Jiġifieri l-Ispirtu Santu jfakkarna pereżempju fil-kelma tal-mulej. L-Ispirtu Santu li għallimna għax aħna għadna ma fimniex kollox mill-misteru ta' Alla. Għadna qed niskopruh. L-Ispirtu Santu li jakkumpanjana fid-deċiżjonijiet fil-ħajja ta' kuljum. L-Ispirtu Santu illi anki jaqqadna fl-imkien, jagħmilna ħaġa waħda għax fejn hemm il-firdiet m'hemmx l-Ispirtu ta' Alla. Fejn hemm il-paċi, fejn hemm l-għaqda, fejn hemm l-imħabba, hemmhekk issib l-Ispirtu ta' Alla. U l-Ispirtu Santu jkompli anki jakkumpanjana u jkompli jagħmilna ħaġa waħda fl-imkien. L-Ispirtu Santu li jtina d-doni, il-kwalitajiet sbieħ, it-talenti, il-frott, il-karizmi li għandna bżonn biex mhux il-ħila tagħna biss, imma l-grazzja ta' Alla wkoll naslu biex nelbu ċertu diffikultajiet fil-ħajja tagħna. U allura tajjeb illi nippruvaw anki spiritwalment nagħmlu din il-lista ta' xirrid nirrenġa fil-mixja tiegħi spiritwali. X'għandi bżonn inżid, innaqqas, x'għandi bżonn nirrenġa f'dak kollu illi aħna qegħdin ngħixu. U allura hawnhekk ngħaddu anki għall-Vanġelu li smajna llum. Xi kultant mhux biss x'għandek tagħmel, imma x'għandek tevita wkoll. X'għandek tevita li tagħmel. U l-Vanġelu tal-lum jgħidilna la toqtolx. La toqtolx. Mhux biss meta toqtol il-ħajja huwa ħażin, imma anki meta toqtol lil persuna l-fama tiegħu bil-kliem. Li toqtol l-opportunitajiet ta' ħaddieħor billi titfa' it-tajn, tivvinta fuq ħaddieħor. Iż-żid forsi tkun ħmerija u inti tagħmilha serja biex inti tgħid kontra l-persuna. La toqtolx min jaf kemm nistgħu nifhmuh u nirriflettu. Allura ma' din il-lista mhux biss x'għandi nagħmel, imma x'm'għandix nagħmel jgħidilna wkoll il-Vanġelju. La toqtolx u hawnhekk isemmi anki isma'. Anki jekk inti tajjar, ġifa, iblaħ, dat-tajjir, il-kliem goff fuq xulxin, illi joħloq firdiet, atmosfera tqila fil-familja, fuq il-postijiet tax-xogħol, il-mod kif inwiġbu l-xulxin. Jekk irridu noqogħdu attenti ħafna biex f'din il-lista ta' x'nagħmel u x'm'għandix nagħmel fil-mixja tiegħi spiritwali inkun kapaċi naħdem fuq in-nifsi. Jgħidilna wkoll illi dana rridu noqogħdu attenti għaliex jista' jkun inkunu qegħdin ngħixu ħajja doppja jew ħajja li ma tagħmilx sens. Li jien nersaq għal qudies, li jiena nitlob, li naħseb li jiena dejjem tajjeb. Imma mbagħad hemm ħija hemm moħħti li aħna mifrudin, li miġġildin, li nżommu fil-komma għal xulxin, li qatt ma ppruvajna naħfru, għaw minn ma jħallikx taħfirlu ta', imma u l-maħfra mhijiex faċli, imma din l-atmosfera mhix sabiħa bejnietna li jaqqas nipprova. Kif imbagħad ninġema' flimkien mal-komunità għall-Ewkaristija hija kontradizzjoni, għax Kristu u l-Ispirtu tiegħu jaqqadna flimkien. U allura jien ma rridx inkun bniedem illi qed inġib il-firda jew ngħix il-firda jew il-mibeda u mbagħad nitla' nitqarbel. Imma jien irid inkun bniedem li verament qed inġib l-għaqda, il-paċi, qed naħdem għall-imħabba. U fil-fatt il-Vanġelu jgħidilna isma' ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal, mur l-ewwel irranġa magħhuk. U mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek fil-qudiesa. Ejja kun preżenti, ejja irċivini, ejja idher fil-Knisja u itlob mal-komunità. Ekku naħseb li din hija lista illi kollha kemm aħna għandna x'nirranġaw fiha ta' x'għandi nagħmel u x'm'għandix nagħmel. Illi jien anki rrid noqgħod attent anki kif jalaq il-Vanġelu
li jekk inti jkollok argument, jekk ma qbilniex, jekk żbaljajna, ejja nippruvaw npoġġu bil-qiegħda u nitkellmu u niddialogaw. Ejja nippruvaw nirranġaw l-affarijiet, mhux mill-ewwel nipproċedi, mhux mill-ewwel intella iktar l-argument iktar b'saħħtu u noħloq iktar firdiet u ġlied fil-familja fost in-nies. U hekk jgħidilna isma' jaqbillek titkellem bil-kwieta, jaqbillek titkellem miegħu u magħha fil-kwiet fit-triq fil-ħajja. Ma jmux jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u ssib ruħek il-ħabs u tikber il-storja. Għax hemmhekk ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Jien naħseb li aħna kollha responsabbli għal xulxin. M'hemm qatt 100% raġun naħa u 100% tort in-naħa l-oħra qatt fl-ebda sitwazzjoni. Kulħadd irid ikun responsabbli tal-iżbal tiegħu imma l-iżbalji jsiru mill-ġiex naħat. Ejjew verament aħna nkunu umli biżżejjed biex din il-lista nirreveduha. Din il-lista nagħmluha. In-lista biex jien inkun nisrani aħjar, biex ngħaddi minn glorja għal glorja, biex nifhem naqra iktar il-mulej x'irid minni. Il-lista li tinvolvi mhux biss x'għandi nagħmel biex naħdem fuq innifsi, imma x'għandi nwarrab żejjed jew x'għandi nneħħi mill-ħajja tiegħi dak li lill-mulej ma jogħġbux. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem kun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Sabiex fisem il-mulej Ġesu il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem il-bnedmin dejjem lesta għal maħfra u r-rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-bnedmin jgħixu fis-slim bejniethom, mhux taħt il-qawwa tal-liġi, imma imħeġġin mill-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-ġustizzja tirrikonoxxi d-drittijiet tal-fqar u tippromovi it-tqassim tajjeb tal-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-maħfra u l-imħabba tagħna jiġu qabel kull qatt ta' qima li aħna nagħmlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla inti taf li aħna mhux dejjem kapaċi nħobbu u naħfru. Għatina nitolbuk l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu nistgħu nofrulek dak li inti stess tajtna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin natuk u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr.
Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaq il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisija tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Eljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minun ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex aħna tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna.
F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int
kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti.
injurjati, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa u Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu flina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu.
Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbir Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.